Il-Provinċja Franġiskana San Paolo Appostu Malta lestit proġett fil-Knisja ta' Ġesu fil-Belt Valletta biex terrestawra l-nipen storiċi tal-Knisja li kienu tneħħew sentejn ilu għal manutenzjoni. Dawn il-nipen li kienu massa minn diversi ħaddiema matul is-sekli huma parti mill-istorja rikka u wirt kulturali tal-Belt Valletta. Il-proġett sar b'investiment ta' 130,000 euro mill-Awtorità tat-Turiżmu. Il-Gwardjan tal-Knisja ta' Ġesu, Patri Ramon Farrugia, fisser dan il-proġett bħala ħolma li saret realtà. Dan il-proġett, il-Knisja ta' Ġesu naħseb għall-ewwel darba fl-istorja għandha sett li huwa melodija sabiħa ħafna li mhux biss isejħen nies għat-talb imma wkoll ipaxxi l dawk kollha li jkunu għaddejjin u jisimgħuh. Ir-restawr involva żewġ nipen storiċi minn żewġ ħaddiema Maltin u akkwist ta' 4 ġodda. Dawn il-nipen ġodda ġew maħduma minn entità rinomata fl-Olanda li hija magħrufa l-produzzjoni ta' nipen importanti bħal qampina l-kbira tal-Katedral ta' Notre Dame f'Pariġi u l-qampina Olimpika għall-Lob ta' Londra. Il-kampanologu Kenneth Kawki spjega l-iskop ta' dawn il-nipen. Iż-żmien li saru fih nipen ma kienx prerekwiżit li wieħed ikollu nipen intunati li jiffurmaw xi skala mużikali. L-importanti kien li wieħed iwassal messaġġ. U għaldaqstant ħadna l-aħjar żewġ nipen il-karattru mużikali tagħhom li minnu ħriġna forom ta' nipen li mużikalment jistgħu jikkumplementaw daw żewġ nipen antiki. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Turiżmu Karlo Mikallef għalli proġetti bħal dawn isettqu t-turiżmu reliġjuż tal-pajjiż. Il-turizmu ta' kwalità li qegħdin naraw li nattiraw tem importanti huma t-turizmu reliġjuż u t-turizmu li jiġi Malta sabiex jara l-patrimonju tagħna. Fil-fatt 16% biss mit-turisti li ġew pajjiżna għalulna li ġew minħabba it-tempu l-baħar. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo għalli n-niċċa reliġjuża għandha potenzjal enormi f'Malta. U għatenna l-impenn tal-Gvern li kompli jagħmel mill-pajjiż destinazzjoni b'saħħitha għat-turisti ta' kwalità.